Il-Union tal-Allima l-MUT għamlet stħarriġ dwar jekk l-allima tal-iskejjel primarji u sekondarji għandhomx jimxu mis-servizz pubbliku għas-settur privat. L-MUT fost l-oħrajn saqsiet lill-membri tagħha jekk għandix tibda diskussjonijiet mal-gvern dwar dan. Net News ħal-kumment tal-President tal-MUT Marco Bonnici illi tana aktar informazzjoni dwar din il-proposta. Il-proposta tfisser jekk għandix inħarsu lej is-settur primarju u sekondarju li bħalissa huwa parti miċ-ċivi dak li sejjaħ public service. Jekk dan għandux jimxi bħala public sector, ġifieri għandux jimxi bħala entità. Issa fil-passat diġà ġrat din fil-qasam edukattiv, ġrat fl-EMCAS, ġrat l-ITS, ġrat l-Università, u tajbin ngħid hemmhekk qed ikollna riżultati tajbin ħafna fejn jidħlu agreements, conditions of work u anke pakketti finanzjarji. Li nixtiequ nagħmlu bi proposta bħal di hija li noħolqu parita ġdida li essenzjali fis-settur tagħna u l-parita bejn il-primarja u s-sekondarja l-imkien għax dawk bħalissa qegħdin flimkien mal-post-sekondarju. U naħsbu li l-proposta Multi Education tista' tkun il-way forward dan ir-rigward. Issa ovvjament jiddependi mill-feedback tal-members. Huwa qalilna li bħalissa l-MUT qed tevalwa dan l-istħarriġ. Il-membri tagħna qegħdin jirrispondu għal dan l-istħarriġ u eventwalment matul il-ġimgħa stess ħanku qegħdin nħabbru l-outcome ta' dan l-istħarriġ waqt konferenza li għandna fuq is-sistema fil-fatt ħadd ħassir nhar il-ħamis li ġej. Marco Bonnici ta' serħan il-moħħ l-allima li preżentament għad m'hemm xejn u li f'dan l-istadju kollox għadu bħala proposta u qal li mhux ġust li jkun hemm qlajiet li jxekklu l-ħidma li ssir favur id-drittijiet tal-allima. Hemm ħafna biża', hemm ħafna qlajiet fuqha, hemm min qed jgħidlek dan ħanitilfu l-vaganzi, dan ħadvarjana il-conditions of work, is-salarji, eċetera, eċetera. Dan huma kollha qlajiet finalment. M'hemm xejn f'dal-istadju kull men huwa proposta li tista' tkun mudell għal-futur. Jekk dan il-mudell ħajkonna approvazzjoni dwar il-prinċipju tiegħu għal naqas ħanna l-prinċipju din ħarsu għalih. Ħammorru bil-proposta, jekk ma jkunx hemm l-approvazzjoni tal-prinċipju, mhux semmorru bil-proposta ma jkun ġara xejn. Marco Bonnici għalinna li l-MUT ħadmet biex l-edukaturi l-allima jkollhom aktar drittijiet u fitxet din il-proposta biex l-allima u l-kondizzjonijiet tagħhom jimxu aktar il-qudiem u qal li biex waslu għal din il-proposta raw anke mudelli oħra li hemm fl-Unjoni Ewropea. Ovvjament huwa ċċena magħna li għalissa m'hemm xejn finalizzat u r-riżultat tal-istħarriġ skont l-opinjoni tal-allima se jinħareġ il-ħamis.